Ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li bejn Jannar u Lulju li għadda l-iżbilanċ finanzjarju tal-Gvern naqas biktar minn 36 miljun euro. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika qal li dan seħħ għax id-dħul tal-Gvern żdied b'aktar minn 253 miljun euro, iżda fl-istess waqt in-nefqa kibret ukoll biżjed minn 217 miljun. Id-dħul tal-Gvern kien ta' iktar minn 2160 miljun euro, bżidiet reġistrati ta' kważi 60 miljun euro mill-VAT, 42 miljun mit-taxxa ta' dħul u 36 miljun minn otjiet. In-nefqa totali tal-Gvern fl-ewwel 7 xhur tas-sena kienet ta' iktar minn 1900 miljun euro u fin-nefqa rikorrenti tal-Gvern kien hemm spiża ta' iktar minn 175 miljun fi programmi u inizjattivi fosthom 72 miljun f'benefiċċji soċjali. In-nefqa kapitali tal-Gvern żdiedet b'aktar minn 14 miljun euro u nofs fi proġetti li jinkludu il-bini ta' toroq ġodda. L-istatistika turi wkoll li matul l-ewwel 7 xhur ta' din is-sena, id-dejn tal-Gvern baqa' fl-istess livell li kien matul l-istess perjodu tas-sena li għaddiet, waqt li l-interessi fuq id-dejn naqsu bi kważi 4 miljun euro fis-sena.